Bejn it-tieni kwart u t-tielet kwart tal-2014, Malta kellha t-tieni l-akbar tnaqqis fid-dejn nazzjonali minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Skont l-istatistika tal-Eurostat fit-tmiem Settembru 2014, id-dejn nazzjonali ta' pajjiżna kien naqas bi 2.7% tal-prodott gross domestiku. Dan it-tnaqqis ifisser ukoll li meta mqabbel mas-sena ta' qabel, id-dejn nazzjonali ta' pajjiżna naqas b'madwar 0.5% tal-prodott gross domestiku. Min barra Malta kien biss f'9 pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea illi d-dejn nazzjonali wera tnaqqis fuq is-sena ta' qabel. Għaldaqstant, mentri li fil-medja tal-Unjoni Ewropea id-dejn nazzjonali żdied b'1.3% tal-ġid nazzjonali, f'pajjiżna kellna tnaqqis. Fis-starrija tal-Gvern intqal li dan kompla żied id-distak fid-dejn nazzjonali bejn Malta u l-bqija tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Malta fil-fatt għandha livell ta' dejn nazzjonali li niżel taħt dak tal-Ġermanja u wasal qrib dak tal-Olanda, illi huma fost l-aktar pajjiżi rispettati fejn jidħol immaniġjar ta' finanzi pubbliċi. Il-Gvern żied li r-riżultati pubblikati mill-Eurostat iġibu fix-xejn l-istqarrijiet ripetuti tal-Oppożizzjoni illi d-dejn nazzjonali qed jisplodi taħt din l-amministrazzjoni. Kien matul l-ewwel kwart tal-2013 meta Simon Busuttil kien viċi kap tal-partit fil-Gvern li d-dejn nazzjonali kien żdied bi 3.6% tal-prodott gross domestiku. Il-Gvern qal li r-riżultati pubblikati mill-Eurostat jindikaw kemm kienet importanti għal pajjiżna il-bidla fl-amministrazzjoni. Din qiegħda twassal għal tisħiħ fil-finanzi pubbliċi mingħajr ma kien hemm bżonn politika ta' awsterità fiskali.